fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejr innofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Marija Dugal. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqanqalna u tieqaf magħna u tħeġġiġna biex inkunu il-ħin kollu medija b'emejjel tajba. Bibnejk Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil-Galatin. Ħuti, hemm miktub li Abraham kellu żewġ ulied, wieħed mill-irsiera u wieħed mill-ħielsa. Imma dak li ġie mill-irsiera twieled bis-saħħa tal-ġisem, waqt li dak li ġie mill-ħielsa twieled bis-saħħa tal-wieda. Dan kollu ntqal b'tixbija għax dawn in-nisa jfissru żewġ pattijiet. Wieħed ġej mill-Muntanja Sinaj li tilet għal jasar, din hija ħaġar, iżda Ġerusalem ta' fuq li hi jomna hi ħielsa. Għax hekk hemm miktub. Ifraħ, mara bla ulied li ma tilitx, erfa' leħnek u għajjad bil-ferħ, int li ma tbatix buġieħ il-ħlas. Għax ulied il-mara abbandonata huma aktar kotrana minn dawk ta' dik li għandha l-żewġa. Għalhekk, ħuti, aħna maħniex ulied l-irsiera, imma ulied il-ħielsa. Kristu ħellisna biex ngħixu ta' nies ħielsa. Żommu sħiħ u terġgħux tmittu għonkom għal madmat tal-jasar. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Ngħidu, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru isem il-mulej. Ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Inwieġbu, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Min tluħ ix-xemx sanżula ikun infaħħar isem il-mulej. Oli fuq il-ġlus kollha l-mulej. Ola missujiet u sebħu. Inwieġbu, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Minu bħal mulej Alla tagħna li qiegħed fl-għoli u li ħares l-isfel lejn ismewiet u lejn l-art u li qajjem mitrab l-imsejken u jerfa mill-miżbla il-fqajjar. Inwieġbu, ikun isem il-mulej imbierek minn issa u għal dejjem. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Illum la twebsux qalbkom iżda simgħu leħen il-mulej. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, meta l-folla tan-nies żdiedet, Ġesu qabad u qal: Nisel ħażin huwa dan in-nisel, irid is-sinjali, imma ebda sinjal ma jingħatalu ħlief is-sinjal ta' Ġona. Għax bħalma Ġona sar sinjal għan-nies ta' Nineve,
hekk isir bin il-bniedem għal dan in-nisel. F'jum il-ħaq is-sultana ta' nofsinhar tqum man-nies ta' dan in-nisel u tikkundannah għax ġiet mitruf tal-ard biex tisma' l-erf ta' Salamun u wara hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Salamun. F'jum il-ħaq in-nies ta' Ninive iqumu ma' dan in-nisel u jikkundannawh għax huma nidmu wara l-predikazzjoni ta' Ġona u wara li hawnhekk hawn min huwa aqwa minn Ġona. Il-kelma tal-mulej. Rridu noqogħdu attenti eżies kif nifhmu tajjeb dan id-diskors fejn Ġesu juri d-dispjaċir tiegħu u iqabbel il-poplu ta' żmienu man-nies ta' Ninive mas-sultana li tisma' l-erf ta' Salamun. Nisel ħażin. Fejn hu l-ħażen? Mhux tant fl-lista ta' dnubiet, imma li ma hu l-akbar ħażen. Għax l-ewwel qabel kollox, il-koll kemm aħna nistgħu nikdbu l-lista ta' dnubiet tagħna. Kulħadd għandu l-fraġilità tiegħu, imma l-ħażen li jikkundanna Ġesu x'inhu? Li jien ma nilqax il-kelma tiegħu. Nagħlaq qalbi għal kelmtu. Għax ħażin kemm jien ħażin, jekk jien niftaħ qalbi għal kelma tiegħu, il-kelma tiegħu lili twassalni biex naraf il-ħnina ta' Alla. Il-bieraħ bdejn uffiċjalment propju is-sena pastorali, is-sena marbuta fuq is-smigħ tal-kelma. Ejjew eżies nagħtu widen. Ejjew ma nkunux bħan-nies ta' żmien Ġesu. Hawnhekk huwa stess jgħid is-sultana ta' nofsinhar biex tisma' l-erf ta' Salamun imxiet għamlet passa mixja kbira, ġiet mit-trufirijiet tal-art. In-nies ta' Ninive għalkemm kienu kkundannati minn kulħadd li huma nies ħżiena, imma meta semgħu il-kelma tal-profeta Ġona ikkunvertew u imxew fuq il-kelma ta' Alla. Ejjew hekk nimpenjaw ruħna biex aħna wkoll il-kelma li nisimgħu ngħixuha. Ħajkollna ħafna mumenti matul din is-sena fejn aħna sejrin niġu imsejħa biex noħorġu minn djarna, nitfu ftit dak l-imbierek televiżjoni u nżidu għall-inqas nofsija darba fil-ġimgħa jew ftit ħin darba kull xahar għal laqgħat li ħajsiru kemm is-santwarju ta' Pinu kif ukoll fil-parroċċi tagħna għal laqgħat dwar il-kelma ta' Alla. Inħeġġiġkom ejjew nagħmlu dan l-impenn. Għax hekk nagħmluh aħna se nigwadanjaw eżies. Ħansibu aktar ferħ f'qalbna, ħansibu aktar paċi. It-tagħlim mhuwiex għat-tfal iż-żgħar. It-tagħlim huwa għalina l-kbar. Għax it-tfal iż-żgħar jagħmlu dak li jaraw nagħmlu lilna l-kbar. U għalhekk ejjew nitolbu l-mulej hekk biex bl-interċessjoni verament ta' Omna Marija, il-mara li tat ħajja il-kelma, aħna wkoll niftħu qalbna għall-kelma tiegħu. Ġesu Kristu huwa l-mibgħut ta' Alla biex bil-kelma tiegħu huwa jdawwal u jmexxi il-ħajja tagħna fit-triq ta' sliem. Inresqu it-talbiet tagħna. Jitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek
biex b'kuraġġ u bil-qawwa tal-Ispirtu tkompli twaslilna il-kelma tiegħek. Nitolbuk mulej għalina il-koll. Aħna li il-koll kemm aħna għandna bżonn il-konverżjoni. Ħatkun il-kelma tiegħek li tiġbidna lejk u tmexxina fid-deċiżjonijiet tagħna ta' kuljum. Nitolbu għal morda. Partikolarment hekk illum ejjew nippreżentaw il-mulej tant morda anke Maltin u Għawċejn li jinsabu anke mhux biss fl-isptarijiet tagħna imma anke fl-isptarijiet il-barra minn gżiritna biex huma jħossu il-preżenza ta' Alla u jagħmlu kuraġġ u jafdaw fuq il-kelma tiegħu. Nitolbuk mulej biex mill-familji tagħna tagħmel verament knisja tad-dar li minna joħroġ it-tifħir lilek. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. U Alla li tkompli permezz tal-Knisja tiegħek l-opra tal-fidwa għatina li nissieħbu miegħu fil-pjan tas-salvazzjoni. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej, it-talb u l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għal qima li qegħdin nuru fis-servizz tagħna ngħaddu għal glorja tas-sema bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li jindbattulna bħala Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha aħna nxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ogħla tasmewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħli tasmewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejд li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fert il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u irroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqabbsom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew ħuti nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej kun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta'alna li tneħħi dnubiet tad-dinja għalna. Ħaruf ta'alna li tneħħi dnubiet tad-dinja għalna. Ħaruf ta'alna li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla
danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. nitolbu. Fiċ-ċokontana mulej nitolbu lil kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tatina sem min natura tiegħu ta' Alla
bi Kristu Siedna. Permettu li niġbilkom ftit l-attenzjoni. Meta nitelgħu nitqarbnu, maħniex tilejn jisni sejjeran tal-ħanut biex ninqeda. Imma il-mixja tagħna hija purċissjoni lejn il-mulej Ġesu li ġejjanna. U għalhekk jeħtieġ li din il-purċissjoni tkun purċissjoni anke ordinata. U għalhekk meta nitelgħu tqarbin, noħorġu dejjem mill-istess naħħa tagħna fejn qegħdin u nitelgħu tnejn. Għax it-tqarbin mhuwiex sempliċement tqarbina personali tiegħi, imma huwa il-poplu kollu, il-familja ta' Alla li tiela tersaq għand il-mulej biex titmantana minn għandu. U għalhekk hekk tinħeġġiġkom biex il-purċissjoni ta' tqarbin natuha verament sens ta' purċissjoni fejn nitilgħu purċissjonalment tnejn u anke possibilment inkantaw. Għaliex waqt li mexjejn aħna rridu nuru il-ferħ tagħna li sejrin niltaqgħu mal-mulej. Imbagħad wara li nitqarbnu u mmorru f'postna ngħaddu mill-ġnub u wara t-tqarbin is-saċerdot ikun hemm dawk il-mumenti ta' silenzju fejn hemmhekk kull wieħed u waħda minna irid jagħmel ir-ringrazzjament tiegħu personali. Hemmhekk huwa il-mument tat-tal personali, imma l-purċissjoni hija l-mixja tal-komunità tal-poplu ta' Alla. U għalhekk ejjew nagħtu sens u nagħmlu dawn l-affarijiet dejjem b'dinjità. Aħħar ħaġa nixtieq infakkarkom li millum is-Santwarju ta' Pinu beda jkollna wkoll quddiesa oħra kull filgħodu fis-7:30 ta' filgħodu li din titqaddes u ssir ġewwa il-kappella propju. Imbagħad ħanibirġgħu nibdew kif qedtilkom anke fil-ħsieb tal-Vanġelu il-laqat ta' formazzjoni. Dawn qegħdin nagħmluhom kull l-aħħar erba' tax-xahar. Jifieri mhux l-erba' li ġejja, imma ta' wara nibdewhom fis-sala kull ma jieħdu madwar 3 kwarti u nħeġġiġkom biex tiġu għaliex verament hekk huma laqat li jimlewna bil-mulej Ġesu permezz ta' Omna Marija. Miftuħin għal kulħadd. Laqa tkun fis-6:30 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.